Fiħdan il-Ministeru tal-Edukazzjoni, Xogħol u l-Familja ta' Dolores Cristina huma mill-inqas 9 il-konsulenti li għandhom rabtiet mill-qrib ħafna mal-Partit Nazzjonalista. Fosthom il-kumpanija tal-avukati tal-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Ian Spiteri Bailey li tirċievi aktar minn 1,500 euro fix-xahar. Kandidati ieħor nazzjonalista li huwa konsulent fil-Ministeru ta' Dolores Cristina huwa Pippo Psajla li jitħallas aktar minn 23,000 euro fis-sena. Għal xogħol ta' konsulenza fil-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità, l-Avukat Peter Fenech li huwa rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista fl-Awtorità tax-Xandir jitħallas 35 euro 50 ċenteżmu għal kull rappreżentazzjoni legali. L-eks-segretarju parlamentari Richard Muscat huwa wkoll konsulent mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u għal dan jitħallas kważi 14,000 euro fis-sena. Konsulent ieħor mal-istess Ministeru huwa Dun Joe Borch. Għal-konsulenza tiegħu Dun Borch jitħallas 19,500 euro fis-sena. L-avukat Andrew Borch Cardona li fil-kitbiet kollha tiegħu regolarment jattakka b'mod qawwi dak kollu li jagħmel jgħid il-Partit Laburista jitħallas kważi 6,000 euro fis-sena. Konsulent ieħor fil-Ministeru ta' Dolores Cristina huwa David Spiteri Gingell li kien involut fost l-oħrajn floti tal-kuntratt tal-Power Station lill-BWSC. Apparti li jitħallas 60,000 euro fis-sena l-konsulenza dwar il-politika soċjali huwa jitħallas 82 euro fis-siegħa sa massimu ta' 71,000 euro fis-sena. Total ta' 131,000 euro fis-sena. Dan ifisser li b'kollox dawn id-9 konsulenti biss bejniethom jitħallsu total ta' 200,000 euro fis-sena.